Il-komunità Anawim flimkien mal-volontira ta' Dar Giuseppa De Bono iwettqu ħidma favur il-ħajja. Fil-waqt li nikkontemplaw it-tnissil ta' Ġesu fil-ġuf ta' Marija Verġini, ejjew minn qalbna niddedikaw din it-talba lil dawk l-ommijiet u missirijiet li qed jistennew it-twelid tat-tarbija tagħhom. Talba lil Ġesu konċeput bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ġuf ta' Marija Verġini. Ġesu, Verb Etern, imnissel mill-missier qabel iż-żmien. U imwieled fi żmien minn Marija Verġini. Jien nimmeditak magħluq f'dak il-ġisem femminili mill-aktar teneru li minnu sawret l-umanità tiegħek. Nimmedita il-bidu divin preżenti f'dawk l-ewwel mumenti li fihom jibda jiġi iffurmat il-ġisem tiegħek. Dak il-ġisem li kellu jitwielet, imut u jirxoxta għas-salvazzjoni tad-dinja. Quddiemek Ġesu, li tikber fil-ġuf ta' bint il-bniedem, inressaq lil dawk li mnislin kollha li fil-ken tal-ġuf ta' ommijietom, imqanqlin minn ruħ spiritwali li ma tinqeritx, qegħdin jikbru u jersqu lejn il-jum ta' twelid tagħhom. Ġesu, imnissel fil-ġuf, nitolbok imla lill-ommijiet u lill-missirijiet bimħabba u ferħ għal dawk l-innoċenti li sejrin jitwildu. Amen.